Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum eżies qegħdin nagħmlu it-tifkira tal-Katedra ta' San Pietru, hekk ejjew nitolbu lill-Alla biex partikolarment hekk din il-festa tfakkarna li Pietru qiegħed hemm biex jaqdi iservi l-merħla. U propju hekk f'dawn il-momenti jekk ejjew nitolbu biżjed ħerqa għal Papa Franġisku li kif tafu jinsab rikoverat l-isptar der anke skont l-aħħar rapporti mediċi sar anke xi miljorament. Ejjew għalhekk inkomplu nitolbu għalih biex il-mulejja tiegħek l-għajnuna meħtieġa ħalli jkompli jira il-merħla afdatu fidejh. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħutej nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qajt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li jibda taqlib ma jċaqlaq lilna li jinti bnejt fuq is-sisien qawwija tax-xhieda li tak l-Apostlu San Pietru bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu, nitlob lill-Presbiteri li hemm fostkom bħala presbiteru jien ukoll u xut ta' tbatijiet ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sem mill-glorja li għad trid tidher, irgħu il-merħla t'Alla fdata fidejkom. Ħudu ħsieba mhux bil-fors imma minn qalbkom kif irid Alla, mhux għal klieħ baxx imma bil-ħeġġa tal-imħabba, mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir tiksbu l-kuruna tal-glorja minsuġa minn wart li ma jitbilx. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni f'merat kollhom ħdura ikedni, ħdel l-ilma fejn nistreħ joħodni hemm u irejjakni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-trek tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu imkarjek nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Alleluja, alleluja, alleluja,
int Pietru u fuq din il-blata jan nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh xi hu Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabes xmum Pietru u qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jiġbu u qallu: ħini jent xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-dem u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena natik l-infitaħ tas-saltna ta' smewwiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum nistgħu ngħidu li huwa maqsum fuq żewġ risposti. Min jgħidu n-nies li jien? Jistaqsi Ġesu lid-dixxipli tiegħu. Hija faċli. Fatti mill-ewwel, min jgħid li inti Ġwanni, min jgħid li inti Elija, min jgħid xi wieħed mill-profeti. Anke għalina huwa faċli ngħid xi jgħid ħadd ieħor, kif jaħseb ħadd ieħor. Imma r-realtà fejn hi? Ġesu jrid li jkollna relazzjoni tiegħu mhux x'qalu fuqi. Jien irrid insir naf minnu Kristu għalija f'ħajti, mhux qaluli oħrajn. Imma jien jekk jiena tħallx bnejtx relazzjoni vera miegħu. Infatti idur fuqhom u jgħidilhom: imma intom, mhux in-nies, intom, jien min jien għalik. Ġesu mhux jgħidilhom x'taf int tgħid fuqi, imma jien għalik min jien. Ejjew nipprovaw anke aħna wkoll nirrispondu għal din id-domanda hekk personali li l-mulej jagħmilli. Xinkunu aktar prattiċi, hekk. Kemm hi xi ħaġa sabiħa nistaqsijien, imma jien dalgħodu għax mort il-Knisja. X'inhu dak li mbuttani? Għax hekk is-soltu nagħmel? Biex ngħaddi n-nofsija? Biex nibda l-ġurnata? San George Preka kien iħobb jgħid l-intenzjoni kollox. L-aktar ħaġa importanti li f'dak li tagħmel, inti tagħmel din il-mistoqsija: jien għalfejn qed nagħmilha? X'se naħloq b'dak li se nagħmel? Ħanagħmel il-ġid jew id-deni? Jiena ġejt il-Knisja sempliċement għax ta' kuljum nagħmel hekk, daħlet fija drawwa, hija xi ħaġa sabiħa, jew għaliex jiena konxju li l-ewwel ħaġa filgħodu nipprova nfittex il-Alla ħalli jagħtini l-qawwa nimxi fuq il-kelma tiegħu. Dan huwa ir-raj spiritwali, din hija li tfisser il-festa tal-lum il-katedra ta' Pietru. Il-Papa qiegħed hemm mhux biex jikkmanda, kif ħafna
artijiet u postijiet jarawh bħalli kieku kap ta' stat. Imma mhuwiex dik il-figura tal-Papa. Il-figura tal-Papa huwa dak li kitbilna hawnhekk San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu. Meta huwa stess qed jgħid jiena wkoll bħala presbiteru xut ta' tbatija ta' Kristu. Imma bħala wieħed li għandu sem anke fil-glorja tiegħu. Anke aħna jiena u int permezz tal-magħmudija aħna sirna ħaġa waħda fi Kristu. U għalhekk aħna induqu ir-rigal sabiħ frott tbatija ta' Kristu, is-salvazzjoni. Aħna maħluqin biex ngħixu eżies. Aħna maħluqin biex bħal Kristu nagħmlu l-ġid. U jkompli hawnhekk San Pietru jgħid intom aqdu lil xulxin minn qalbkom bil-ħeġġa tal-imħabba. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Il-Papa dik hija l-missjoni tiegħu. Li jenna ta' kuljum fil-fidi tagħna nirrispondu għal mistoqsija ta' Kristu. Min jien għalik? Jew għalhekk nitolbu l-grazzja tal-Ispirtu Santu fuqna. Ejjew nitolbu għal Papa Franġisku biex imqawwi u jkompli bil-eżempju, anke fl-eżempju fid-dbatija tiegħu f'dawn il-momenti ibsin, ikompli jkun ta' eżempju li bihom huwa jkompli iħeġġiġna biex nimxu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tal-Mulej Ġesu. Ħuti eżjies mal-Knisja kollha fid-dinja illum qegħdin niċċelebraw il-missjoni li Kristu ta' lill-Apostlu Pietru biex iwettaq lill-aħwa fil-fidi. Nitolbu għalhekk u ngħidu flimkien Mulej wettaqna fil-fidi, Mulej wettaqna fil-fidi. Sabiex il-katedra ta' Pietru terġa' ssir sinjal ta' għaqda għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu nitolbu. Sabiex l-imħabba tal-Papa għal-bnedmin tkompli s-suq il-mexxejja tal-popli sabiex huma wkoll jaħdmu u jimpenjaw ruħhom għal paċi u l-ġustizzja fid-dinja nitolbu. Sabiex id-batija ta' ħutna il-morda kif ukoll tal-Papa Franġisku tkompli tkabbar l-imħabba tagħna lejn il-missjoni ta' Pietru u tqawwina biex inkomplu nimxu flimkien fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U għalla missier, aħna nemnu li l-missjoni li rċieva l-Apostlu Pietru minant ibnek tkompli f'dak li l-Ispirtu Santu jażel bħala isqof tal-Knisja ta' Ruma. Nitolbuk li ma jdumx ma jasal dak il-jum li jkun hemm fih merħla waħda taħt raj wieħed bi Kristu Siedna. Tule
tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej jilqa' it-talb tal-Knisja tiegħek u s-sagrifiċċju li jista' toffrulek biex tasal għal wirt ta' dejjem fis-sema taħt ix-mexxija tar-raj tagħha San Pietru li minnu talmet tkun sħiħa fil-fidi bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Inti għażilt lil Pietru il-prinċep tal-Apostli li meta ara fustqar id-divinità ta' Kristu ibnek, inti għamiltu l-blata qawwija li fuqha tinbena l-Knisja. Ibnek Ġesu Kristu Siedna fdalu f'idejh l-infitaħ tas-saltna sabiex dak li jwettaq fil-art u Missier tikkonfermah int fis-sema. Għalhekk mal-kori kollha tal-anġli b'qima kbira infaħruk u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta ibnek kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-dem li jxxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Viki u Tarċisja Borċ u l-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Apostlu San Pietru, intu Alla, għawwejtna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li jirċivejna. Nitolbuk li dan is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna iwettaqna fil-għaqda u isliem bi Kristu sjedna. Jew nofru dan it-tlet avamarijetek għal bżonnijiet tal-Papa Franġisku. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna